Nhar il-ħamis li ġej fil-festa ta' Santa Marija Mtella s-Sema ingħaqdu magħna l-quddiesa mill-Bażilika Minuri tal-Mosta fid-9:15 ta' filgħodu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar il-San Massimiliano Maria Kolbe kif nafu l-koll daq il-krua tal-kamp tal-konċentrament fl-aħħar gwerra dinjija u ta' ħajtu biex missier ta' familja isalva. Patri Franġiskan li xerret ħafna devozzjoni lejn il-qalb bla teba ta' Marija u għamel dan l-att erojku meta ta' ħajtu lejlit Santa Marija rat ruħu l-mulej flok missier li kien qiegħed isofri fil-kamp tal-konċentrament. Ma tajjeb ngħidilkom ukoll li llum huwa wkoll Saint Alfred suppost, jiena Alfred jisimni, u allura rrid infakru ma jafu xejn fuq li kien re li ġab ħafna paċi meta kien qiegħed jirrenja fir-Renju Unit u allura kien ukoll meqjum bħala r-re tal-paċi. U aħna nitolbu l-dawn il-qaddisin li jidħlu għalina quddiem Alla u l-virtujiet tagħhom ngħixuhom fil-milja kollha tagħhom. Għalhekk ħuti jew narfu ħtijietna ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija Dejjem Verġini, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu u Alla inti mlejt bil-ħeġġa l-irwieħ u bl-imħabba għal proxmu lil San Massimiliano Maria Kolbe, assis u martri u devot kbir tal-Verġini bla teba Marija. Għatina fil-ħnina tiegħek u għat-talb tiegħu li naħdmu bla qiegħda għal glorja tiegħek u naqdu lil ħutna l-bnedmin biex imqarsa l-mewt insiru nixbħu lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien il-mulej għajjad f'udnejja bleħen qawwi u qal: Ersqu intom li se tikkastigaw il-belt, kull wieħed minnkom bl-armi qerrieda f'idu. U ara, jersqu 6 irġiel min-naħa tal-bib ta' fuq li ħares lejn it-tramuntana, kull wieħed minnhom bl-armi f'idu biex ifarrak. F'nofshom kien hemm raġel ieħor libes l-għażel u kellu fuq ġenbu il-meħtieġ għall-kidba.
Dawn l-irġiel marru u qagħdu ħdejn l-artal tal-bronz. Il-glorja ta' Alla ta' Iżrael intrefet il fuq mill-kerubini għax kienet fuqhom u marret fid-daħla tat-tempju. Imbagħad il-mulej sejjaħ lir-raġel liebes l-għażel li kellu l-meħtieġ għal kitba fuq ġenbu u qallu: għaddi minn nofs il-belt, minn nofs Ġerusalemm, u għamel il-marka taw fuq ġbin dawk li ssibhom jitnedu u jitbikkew minħabba l-qżiżijiet kollha li jsiru fiha. U lill-oħrajn smajtu jgħidilhom: għaddu warajh minn nofs il-belt u sawtu tħossu għal ħadd u taħfru għal ħadd, xjuħ, żgħażagħ, xebbiet, tfal, nisa, oqtluhom sal-aħħar wieħed, imma tersqu lejn ħadd minn dawk li għandhom il-marka fuq ġbinhom. Ibdew mis-santwarju tiegħi. U qalilhom: ipprofunaw it-tempju, imlew il-btieħi tiegħi bil-maqtulin, oħorġu. U huma ħarġu u bdew joqtlu fil-belt. Imbagħad il-glorja tal-mulej telqet mid-daħla tat-tempju u qagħdet fuq il-kerubini. U l-kerubini fetħu ġwenħajhom, ħarġu u intrefgħu mill-art quddiem għajnejja bir-roti ma' ġenbhom. Imbagħad waqfu ħdejn it-tempju tal-mulej fid-daħla tal-bieb li jagħti għall-vant bil-glorja ta' Alla ta' Iżrael fuqhom min-naħa ta' fuq. Dawn kienu l-istess ħlejjaq ħajjin li kont rajt taħt Alla ta' Iżrael ħdejn ix-xmara kebar u waraft li kienu kerubini. Kull waħda mill-ħlejjaq ħajjin kellha 4 wuċuħ u 4 ġwienaħ b'sura ta' id ta' bniedem taħt ġwenħajhom. U minn suret wiċċhom kienu l-istess wuċuħ li kont rajt ħdejn ix-xmara kebar. Kull wieħed minnhom kienet miexja l-quddiem. Il-kelma tal-mulej. Irrodu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Ola mismewiet u sebħ il-mulej. Ola mismewiet u sebħ il-mulej. Faħru għaddejja tal-mulej. Faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbirek minn issa u għal dejjem. Flimkien, ola mismewiet u sebħ il-mulej. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun infaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha l-mulej, ola mismewiet u sebħu. Flimkien, ola mismewiet u sebħ il-mulej. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li jħares l-isfel lejn ismewiet u lejn l-art. Flimkien, ola mismewiet u sebħ il-mulej. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Jekk f'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk ħuk jaqaf xi dnub, mur sibu waħdu u widbu. Jekk jisma' minnek tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' mur u ħu miegħek wieħed jew tnej oħra biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xhieda jew 3. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', mur, għid lill-Knisja. U jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan jew pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk 2 minnkom fuq l-art jollu leħenhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa,
missieri li hu fis-smawiet jagħtihilhom. Għax fejn 2 jew 3 ikunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dawn il-ġranet, il-kardinal segretarju tal-Istat, Parolin, kien f'konferenza u kien qed jitkellem fuq il-gwerra li hemm bejn Gaza u l-Iżrael u l-Hezbollah. U allura qal kemm tidher il-bogħod il-paċi. U donna qiegħda titbiegħed il-paċi. Ngħiduha kif inhi. Aħbar bħal din tniktek. Kelma bħal din iddejqek. U mingħajr ma trid tgħid meta se nsibu l-paċi. Kif il-bniedem ma jitgħallimx. Għaddejna anke fis-seklu li għadda minn gwerra dinjija. Illum qed infakru il-San Massimiliano Maria Kolbe li għex il-ħruxija tal-gwerra u daq il-mewt tort tal-gwerra, tort tal-imħuħ jibsa, tal-qalb li ma tridx tifhem li l-bnedmin kollha jistgħu jgħixu flimkien, kulur ta' kulur, fema ta' kull fema. Jistgħu jgħixu flimkien jekk ikun hemm il-paċi, jekk ikun hemm l-għaqda. Illum ukoll Ġesu fil-Vanġelu San Mattew kellimna kemm għandna naħdmu għall paċi, kemm għandna naħdmu mhux għall ġlied imma li verament insibu t-triq kif nikkoreġu l-xulxin, kif ngħinu l-xulxin, kif naraw li flimkien naslu għal ftehim u mhux għal ġilt u l-firda. Però l-bniedem jibqa' rasu wiebsa. Il-bniedem jibqa' dak li hu. Anke żmien il-profeta Eżekjel kif rajna fl-ewwel lezzjoni illum. Kemm insibu ġlied, gwerer, firdiet u donnu l-bniedem ma jrid jitgħallem qatt. Ma jridx jifhem dak li kantajna jew aħjar irrepetejna fis-salm responsorjali. Ola mis-smawiet u sebħ il-mulej. X'jiġifieri? Jiġifieri li aħna nħarsu lejn il-mulej u naraw li l-mulej li s-sebħ tiegħu qiegħed il fuq, aħna nagħllu rasna l fuq, nixxenqu għall-mulej biex ma narawx, ma nħallux l-firdiet ta' wisfel jifirduna, jkomplu jkissruna, jkomplu jfarku d-dinja li ħalaqa tant sabiħa Alla l-imbirek, għal bnedmin kollha. Irridu nitolbu, irridu nifirħu bil-paċi. U llum jien qedtilkom b'nofs hekk, ċajta ħanejtek, li llum huwa Saint Alfred li kien re li ma konna nafu xejn fuq u ħlief li ħadem għal paċi. U fi żmienu kien hemm il-paċi fir-Renju Unit. Re li ħadem għal paċi. Forsi ma nafu xejn fuq u tneħħa mill-kalendarju. Imma ejjew nitolbuh ukoll il-dan il-qaddis għal paċi fid-dinja. U allura nisimgħu dak li qalilna Ġesu illum ukoll fil-Vanġelu. Ngħidilkom ukoll li jekk 2 minnkom fuq l-art jollu leħenhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri li hu fis-smawiet jagħtihilhom. U aħna mhux 2, u aħna mhux 3, qegħdin ħafna, qegħdin miljuni ta' Kattoliċi. Allura t-talba tagħna ma tinstemax quddiem Alla l-imbirek. It-talba tagħna ma tasalx quddiem Alla li jridna naħdmu għall paċi, għall-għaqda. U allura toħroġ weħedha għaliex? Għaliex m'għandniex il-paċi u l-għaqda? X'il-bniedem nerġa' ngħid għadu rasu qiebsa, qalbu magħluqa. Ma jridx iħalli l-mulej
li jkun id-dawl, it-triq u l-verità ta' ħajtu. Għax fil-mulej, fil-kelma tiegħu, insibu il-paċi vera tal-qalb u tal-moħħ. Ejja wissa flimkien narfu li aħna qudiem Alla l-imbirek li jrid u lest li jisma' it-talbiet tagħna għall-Knisja mulej biex tibqa' dak l-istrument f'idejk li jwassal l-aħbar tal-paċi mad-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex ma jħarsux lejn il-poter bħala qawwa u forza li jistgħu jirbħu fuq l-oħrajn, li jiġġieldu biex jirbħu aktar artijiet jew aktar ġid, imma jgħinu ħalli tikber il-ġustizzja, il-paċi fil-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min huwa għaddej minn momenti diffiċli biex iħares kif għamel San Massimiliano Maria Kolbe lejn Marija, Omm il-Faraġ, li twassalna l-koll biex narfu il-Ġesu, il-faraġ ta' ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għall-erwieħ eżies tagħna biex kif nemnu li huma wkoll fuq din l-art għamlu ħilithom biex jgħixu l-paċi u l-imħabba, hekk issa jmorru jgawdu l-mulej fis-sema għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għalina l-koll biex aħna wkoll nkunu ħabbara tal-paċi li ngħixu l-imħabba bejnietna u nkunu lesti li nagħtu ħajjitna għall-imħabba talla, Tomna Marija u għall-imħabba ta' ħutna fil-proxmu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej id-doni tagħna, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Massimiliano Maria Kolbe nitalmu nofrulek il-ħajja tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. U sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Massimiliano Maria Kolbe, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħa fil-erf bit-tagħlim li xandar u tilqa' talb
li jammillek għal-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin intennulek bla għeda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Minroddulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitxa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza l-Omtalla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Massimiliano, San Alfred, San George Preka, l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna naħdmu għal paċi, għall-għaqda, għall-imħabba tal-aħwa, għax aħna l-koll uliet l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-min u ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
għax tiegħek jissaltna l-ewwel glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Ejjew mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l xulxin. ħaruf talla. Li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi dnubiet tad-dinja, ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bil-ġisem u d-dem tiegħek. Għamel li nitkebsu b'dak in-nar ta' mħabba li minn din il-mejda qaddisa ħeġġeġ lil San Massimiljanu Marija Kolbe int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nitolbu l-barka ta' Alla. Roddu ħaj. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Qabel intemmu din ix-xandira, ninfurmawkom li nhar il-ħamis li ġej fil-festa ta' Santa Marija Mtella s-Sema, il-quddiesa se tixxandar fid-9:15 ta' filgħodu
fuq TVM, Knisja.mt u Newsbook Malta. Nar il-ħamis li ġej fil-festa ta' Santa Marija Mtella s-Sema, inaqdu magħna l-quddiesa mill-Bażilika Minuri tal-Mosta fid-9:15 ta' filgħodu. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu Amen. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, awrina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. Oġes waħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Illum nikkonsidraw u nikkontemplaw il-misteri tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, awrina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-sema hekk fl-art.
خبزنا تا كل يوم أتينا اللوم اغفر لنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر من خطايا لينا ادخلنيش في التجريب ازده الإسلام الداني أمين Slima lik Maria, bigrazia mimlija l-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا Slima أمين lik Maria, bigrazia mimlija il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا Slima أمين lik Maria, bigrazia mimlija il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا Slima أمين lik Maria, bigrazia mimlija il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا Slima أمين lik Maria, bigrazia mimlija il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا أمين Slima lik Maria, bigrazia mimlija il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا Slima أمين lik Maria, bigrazia mimlija il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا Slima أمين lik Maria, bigrazia mimlija il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا Slima أمين lik Maria, bigrazia mimlija il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت Slima أنا lik أمين Maria, bigrazia mimlija il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا أمين Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. كيف كم البدو السو ديم يبقى الديم تديم أمين Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sin Jesu Kristu bat l-Spiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر من خطايا لينا دخلنيش في التجريب إزه الإسلام الداني أمين Slima lik Marija, bigrazia mimlija, il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت Slima أنا lik أمين Marija, bigrazia mimlija, il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا Slima أمين lik Marija, bigrazia mimlija, il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا Slima أمين lik Marija, bigrazia mimlija, il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا أمين Slima lik Marija, bigrazia mimlija, il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا Slima أمين lik Marija, bigrazia mimlija, il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا Slima أمين lik Marija, bigrazia mimlija, il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين السو في السياطة الموت أنا أمين Slima lik Marija, bigrazia mimlija, il-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwiħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja, meta sitna Marija kienet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem, akkompanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħanniex fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwiħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tal-glorja, meta sitna Marija kienet inkurunata mis-Santissima Trinità bħala Reġina tas-sema u tal-art u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni. Slima lik Amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek
Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija Slim tal-mewtana. għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tana. Slim għalik li l-ek najtu, għalli xaħna t-trufnati u li teva, li l-ek nitnidu aħna li nibku nolf u f'dan il-witta dmuħ. Eja mela avukata tana, dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, id-daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni għamna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria Amen. l-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kim il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erwieħ tal-eżisħutna, għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Il-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattal Missier tagħna. eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlopalina. Om ta' Kristu. Om Itlopalina. il-Knisja. Itlopalina. Om tal-ħnina. Om Itlopalina. tal-grazzja t'Alla. Itlopalina. Om u xebba. Om Itlopalina. mit-tama. Om Itlopalina. li żjed safja. Om li Itlopalina. żjed nadifa. Om Itlopalina. u xebba. Om Itlopalina. bla teba.
Itlob قوم għalina. تستحق كل محبة Itlob għalina. قوم تلاجئ Itlob قوم għalina. تالبرير الطيب Itlob għalina. قوم تمين خلقنا Itlob għalina. قوم تمين فدينا Itlob għalina. شابة كل قائد Itlob شابة għalina. اللي تستحق كل قيمة Itlob شابة għalina. اللي تستحق كل فهرية Itlob għalina. شابة كلك ستة Itlob għalina. شابة كلك خنينة Itlob għalina. شابة دي مربوطة مالا Itlob għalina. مرة القدسية Itlob għalina. ترون تالرف Itlob għalina. بيدو تالفرختانا Itlob għalina. أمارة الإسبيرتو سانتو Itlob għalina. أمارة كل جراتسيا Itlob għalina. أمارة كل تيبة Itlob għalina. وردة ميستيكا Itlob għalina. توري دافيد Itlob għalina. توري لافوريو Itlob għalina. دار الداب Itlob għalina. أركة الأقدة Itlob بيت għalina. السما Itlob għalina. كوبة فيلودو Itlob għalina. صخة المردة Itlob għalina. كانت المدنبين Itlob għalina. فرج المنكتين Itlob għalina. فرج الميجرانتي Itlob għalina. عينونة الإنسارة Itlob għalina. سلطانة الأنجلي Itlob għalina. سلطانة البطريركي Itlob għalina. سلطانة البروفيتي Itlob għalina. سلطانة المارتري Itlob għalina. سلطانة الكونفسوري Itlob għalina. سلطانة الفيرجني Itlob għalina. سلطانة القديسين كلها Itlob għalina. سلطانة منستا من هاي الأول اختية Itlob għalina. سلطانة متلة السما Itlob għalina. سلطانة روزاريو مقدس Itlob għalina. سلطانة الفاميليا Itlob għalina. سلطانة الباتشي Itlob għalina. حرفتالا اللي تنخد نبيت الدنيا Aħfrilna nitolbuk mulej. حرفتالا اللي تنخد نبيت الدنيا Ismana nitolbuk mulej. حرفتالا اللي تنخد نبيت الدنيا Ħenna lina اطلب علينا قديسهم مالا biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. نطلبوا عطينا ليلنا قضيتك مولاي هلا نطلبوك اللي نجودوا دايم الصحة في الروح وفي الجسد واللي بالانترشاسيون المقدسة ماريا دايم فيرجني نكونوا مهلوسين مدويق تايسا ونجودوا لنا تدايم بكريستو سيدنا. Amen. طالبة لسان ميكيل سان ميكيل أركانجلو ادخل علينا في التقبيدة كن انت لينونتانا كونترا الحزن والتنصيص الديمونيو إرزنو ولا نطلبوك بالخرقة انت لقوة في وسط القطية السما ادفع بالقوة طلة في الإيخ الانفرن الشيطان والسبيرت غزينا الأخرى اللي يتجرأوا في الدنيا التلفين تلرويخ. Amen. أمين. طالبة لسان جوزيب سلم عليك خريست الفداي وروست الفرجن ماريا ليلك الله فدالك اللي ابنه فيك ماريا قديت الفدوتشيا تخا ميك جيسو كريستو تروم على راجل أدولت قدس جوزيبي كون مسير علينا وكل ومشينا في الطريق الحية أقلالنا الجراتسيا الحنين والكوراج وحرصنا من كل داني. Amen. أمين. سان جوزيف Itlob għalina. سان سباستيان مارتري Itlob għalina. سانتو روكو Itlob għalina. سان باول مسيرنا Itlob għalina. سان بوبليو Itlob għalina. سان جورج بريكا Itlob għalina. بياتو ناتسيو فالسون Itlob għalina. بياتا أديوداتا بيزاني Itlob għalina. انتم قديسين protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u għalla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk lilna li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ek li nħossu fina bla eda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix bis-saltan għal dejjem
ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Talla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.